Inselmilkom nilqakom għal programmi ieħor ta' Umani. Grazzi lil tant minnkom li qegħdin iħallu messaġġi pożittivi fuq dan il-programm permezz tal-paġin ta' Umani fuq Facebook. Nistidinkom li segwuha għaliex ikun hemm ħafna dettalji dwar anke l-programmi li jmiss. F'dan l-ewwel programm se nkun qiegħda nlaqakom ma' persuna magħrufa fil-lokalità tar-Rabat. Qed nirreferi għal Paolo Grima, magħruf bħala Mr. Cool. Għandu 68 sena u ilu aktar minn 20 sena jagħmel attivitajiet tal-karità permezz tas-saħħa tiegħu jiġbed karozzi bisnienu, b'widnejh, bit-toppu. Insomma jiena mhux ħanibqa' ngħid għaliex fil-programm ħankun qiegħda nippreżentalkom sew l-istorja ta' dan il-karattru maħbub ħafna fil-lokalità tar-Rabat. Paolo Grima, magħruf aħjar bħala Mr. Cool. Paolo Grima għandu 68 sena u fil-lokalità tar-Rabat magħruf bħala Mr. Cool. Mindu kien żgħir Paolo minn dejjem kellu passjoni għall-eżerċizzju u għall-irfieħ ta' affarijiet qal. Paolo iħobb l-eżerċizzju tant li fid-dar għandu żewġ gyms għax jemmen li dan huwa s-sigriet ta' kif jibqa' f'saħħtu. Jgħid li l-laqam ta' Mr. Cool ġie meta darba tfajla waqfet il l-karozza u dan flok ma talab lil xi ħadd jirmunka bitrakk refaħħiela bidejh u minn hemm laqmuh bħala Mr. Cool. Iżda kif se ssegu f'din l-intervista, Paolo iħoss ħafna in-nuqqas ta' martu Emma li mietet 6 snin ilu kawża ta' kanċer. Paolo huwa missier ta' 3 tfal u għandu wkoll 4 neputijiet. Huwa maħbub minn ħafna nies għax mhux l-ewwel darba li ċempillu xi ħadd biex jgħinu fl-irfieħ ta' xi ħaġa tqila u Paolo bit-tbissir ma jmur u jagħti daqqatit fil-veru sens tal-kelma għax b'saħħtu ħafna. Paolo juża s-saħħa ta' xaru, ta' sninu u tal-muskoli biex jagħmel shows għall-karità għax jgħid li meta jgħin u jferraħ lil min hu marid jitih sens ta' paċi u mħabba kbira. Illum Umani ilaqakom ma' bniedem ta' qalb kbira, Paolo Grima, Mr. Cool. Paolo, għonet nirringrazzjak li aċċettajt din l-intervista. Jina xtaqt li permezz ta' Umani nonora l-enerġija tiegħek. Paolo, forsi għan-nies li qegħdin jisimgħuna u jaraw dal-programm, Paolo Grima, Mr. Cool, minu? Jiena mill-Rabat kien jarixen, issa nbidel kontra qalbi ġie kellimni Spiteri. Kont bniedem li ħaħtier li jiblaħ ta' 16 sena fisqaq li ieħor, x'aħna qegħdin fisqaqgħu u konna fisqaq li ieħor. Kont nagħmel il-wejs tal-konkos u dejjem nittrejnja u nikkumedja u niġbor in-nies. Ta' 16 sena kont nittrejnja jien. Bqajt nittrejnja hekk u bqajt inħobb it-training s'issa ġifieri. Illum il-ġurnata għandi ġimmijiet u għandi ġim tal-weights u ġim tal-fitness. Qalbi ħafna għax nittrejnja ġielu jiġi xi nies jittrejnjaw b'xejn, ma nkunx irid flus, kull ma nkun irid ħbiberija biss jittrejnjaw u jieħdu pjaċir u jtilqu l-barra l-istorja. U ngħaddija tajjeb hawn ġifieri dejjem niġri għand in-nies għandek il-ħanut, oħran tal-hospice, oħra niġu wheelchair, oħra jtuni recliner u munġorru u l-karozza ma nneħħijiex l-ewwel waħda għax xajta bil-ħila tal-mara.
li jiġifieri dik tifkira. U t-tieni net, ma nkunx nista' nġor recliners, wheelchairs u affarijiet, u anke wheelchairs ituni nqassamhom ħajja nsiba ħajja qalbi ħafna dik li ngħidu l-ħadd ieħor bħal meta qabel huma jgħinu lill-mara tiegħi. Pawlu jgħidilna li f'ħajtu dejjem kellu xogħol qiebes li jinvolvi ħafna saħħa. Dejjem xogħol qiebes kelli, l-ewwel darba li mort naħdem kelli 16-il sena u mort tal-ġebel tal-Blaħlijin. U missier għalli għad pattieħ dan għax għad tħossu l-qoddim. Thanks God ma ħassejtux. Naħdem fil-ġebel, imbagħad għamilt xi batijiem u sifert il-Libja, kont immu naħdem wireline, roughneck, pick crew. Il-pick crew jgħidu li jkun indaħlu qisu ħanżir jgħidu ta' electronic ġal-pajpijiet biex nkun nafu hemm xi ħsarat hekk. U painter, rough stabout, insifer, niġi għamilt 13 sena insifer il-Libja. Imbagħad ġejt fil-ġebel hawn u spiċċajt qisu għamil sa' 60 sena, mbagħad bqajt naħdem pensjonat bqajt naħdem xorta u ħabbel mara kelli niġi għax kont naħdem imma fil-limu nagħmel sija, fil-limu nagħmel sa'tejn. Pawlu, din l-enerġija tiegħek għax meta tkun miegħek inti anke meta tkun bil-wieqf għal-ħin kollu tiċċaqlaq, tagħmel xi ħaġa, m'għandekx kwiet din l-enerġija. Minn fejn iġġiba? Asnaf li kulħadd jgħidli issek molla, bla molla, dejjem nittrejna, dejjem inħoss relax u m'għandix sabar. Kulħadd jgħid li jien m'għandix sabar. U noqgħod attent anke nagħmel xi ħaġa biex noqgħod xi ħaġa waqqagħha u tiġix tgħidli pereżempju meta kont naħdem il-Libja, tiġix tgħidli oqgħod hemm tagħmel xejn nofsija, tiġix tgħidli oqgħod bikwitek hekk tagħmel xejn waħalsek għax ma nafx inti sejjerek minn molla. Ma nafx, x'għandi ġa fiha ma nafx jiena. Ġieli jgħidu li Pawl tinsix li tal għandek ta' dawn il-ħmerijiet għax hekk jgħidu li ngħidilhom naqta' training kien imbut l-għala. Ħalli naqta' dawn l-affarijiet pereżempju li ma nibqax niġbed jew hekk u nibqgħu jiena li ħolli fimni xi ħaġa żgħira nagħmel żgur. U dik tal-mixi u training kif jekk se naqta' dan l-affarijiet, il-ġim mhux ħanaqtaw. Għax il-ġim huwa dejjem saħtek. Ma nagħmelx ħafna weights. Da qabel tagħmel ħafna weights biex tibbalka. Tagħmel ftit weights biex tixxejpja. Wieħed mill-iktar persuni qrib ta' Pawlu huwa Tony Farrugia li għad għandu biss 26 sena u li miegħu jagħti shows għal karità. Tony imwieled l-Ingilterra, ġie f'Malta meta kellu 15-il sena u għalih Mr. Cool qisu missieru. Kont nafu għax kien naqaf famuż kien jagħmel shows u hekk u ġibet aeroplan bis-snienu u kien jiġbed ċokkijiet, buses bis-snienu għal karità. U kien kont nafu għax indelek tanta saħħa u hekk, kont nafu u batu li friend request fuq Facebook. Imbagħad saqsini biex nagħmlu team flimkien u għamilna team għal karità, Tony and Cool. U bdejt hekk nagħmlu shows miegħu, ġenerus ħafna ta' jgħin il-karità, kull karità l-hospice, Putinu, da tal-Providenza, kulħadd ta' ALS. Awbu tajba ħafna. Pawlu jirrispetta ħafna lil Tony, iżda jinkwieta ħafna għalih. Il-fatt ninkwieta ħafna ma' Tony għax tifel f'saħħtu ta' vera, imma ma jismax minni, ma jilbes kollox u nibża li għat għandu 26-27, ma nafx kam għandi 68, il-ħsib tiegħi li nieqaf ta' 75, nibqa' nagħmel xi ħaġa żgħira, imma kien waġġali Tony għalija spiċċajt jien għax ma jkollix il-min nikkoċja u Tony f'saħħtu ħafna. F'saħħtu ħafna imma ma jibżax għal saħħtu. Nista' ngħidha imma ma jibżax għal saħħtu. Tony bażżani wisq. Irid jitgħallem naqa' saħħtu jużar rajt, imma mhux ma jibżax għal saħħtu. Għax dik li qed jitgħawweġ u jalfa. Dik titkidni wisq. Xi fisser għalik imma Tony? Ħafna, ifisser qisu ibni għalija jien. Għax jgħidli biex niltaqa' ma' xi ħadd u mhux ħammaqdar il ta' qabli, imma ta' qabli kienu joqogħdu jimpikaw bejnietom min idhom l-iżjed, min joqgħod fuq l-imsiemel, kienu nies f'saħħithom u ta' ħila. Jiena u Tony fluk għadna nimpikaw, ingħaqadna flimkien, jekk hu jarfa' travu bidejh, jien narfgħu bonqija u bisnieni u narfgħu l-istess kwalità, imma differenti. Pawlu huwa bniedem pożittiv ħafna, imma ta' kuljum jibki lil martu Emma li mietet 6 snin ilu wara li mardet b'kanċer. Pawlu dar ħafna b'martu u jgħid li kull filgħaxija iħares lejn ir-ritratt tagħha u jibkiha u li għalhekk
li wara li mietet jara kif jagħmel u jżomm ruħu attiv għax mingħajrha iħoss vojt kbir. Pawlu, episodju f'ħajtek illi baqa' markat f'qalbek huwa il-mewt tal-mara tiegħek Emma, illi żgur immarkatlek qalbek għaliex kont qed tgħidli kif inbidlet ħajtek meta mardet Emma u mbagħad sakemm ħallit din id-dinja. Efemni, jiena u l-mara konna biċċa waħda, niġġieldu ġnana tat-tiben dak il-ħin u jgħaddilna kollox. U jiena għadni lest li nixtieq tiġi marti lura u jien nibqa' d-dar ma noħroġ, tant kemm konna close. U ktiet tiġġieled magħna l-mara biex ma tiġġieled mal-ġirien, għax kienet dejjem tgħidli il-ġirien nibża għalihom għax bħal ma nsibuhom aħna jsibu lilna. Qatt ma kienet tiġi minn dan li tħobb tiġġieled jew hekk. Jien noħas tagħha matul il-ġurnata mhux ma nħossux ninsieħ għax niġġiel emmulaw billi volontier hospice puttini komiċa sfan fil-ħwienet u ngħid. Imma qabel norqod indur ritratti kollha, inkun ferħan waqt li qed narahom imma x'in nara l-aħħar ritratti tas-sijat ta' ħajjitha. Kif kienet hekk ġiet naqa' miskina hekk, imbagħad dak il-ħin nibki 5 minuti u norqod. Imma dik il-bik kien nħossha fl-istess ħin ferħa għalija għax qisni għalkemm mhix ħdejja qed nitkellem magħha. Fil-fatt jiena mdawwar bir-ritratti kullimkien tagħha. Dik innaqa li nara ritratti tagħha fil-li ferħan u fil-li nara l-aħħar sijat tagħha. Fil-fatt għandi dik il-beretta qedem, dik il-beretta hija tagħha ta' qabel ma mietet. Pawlu jgħidilna illi l-aktar li jiddispjaċih illi ftit qabel ma mietet martu Emma għamiet u ma setax tara la lilu u lanqas lill-ulieda u lin-neputijiet. Il-mara kellha sokkor, pressjoni, sorra, ta' trombosi, kanser u fl-aħħar għamiet. U kienet tgħidlu mulej, naċċetta l-mat kollu li għandi, ħalli li għajnejja, ħalli nara l-ulieda qabel immut. Allura kienet tiġi tmissni tgħidli, alright Pawħi, qed nieħdok mill-leħnek imma m'iniex narfek. Dik l-aktar li kienet tinkwitani li qabel mieta xarejn jew qabel sfiċċa tagħmjaw. Il-bqija konna ntuwa l-pilni u hekk u kienet tibqa' jiena ma mhux ħażin, imma konna noħorġu nsajjar u munniekolu għadha l-affarijiet kollha ġifieri. Ma kontx ġaqsak imdejja għax kont li kienet marida u din 3 snin. Bal-pilni kienet tikkalma ftit imma still li kienet għadha sejra lura qed tifhem. Għal Pawlu kienet qibsa wisq jidħol id-dar wara l-funeral ta' martu, hekk kif spiċċa waħdu. Kienet qibsa kif tidħol hawnhekk kienet qibsa ħafna. Tidħol u ma ssibix hawn. Fil-fatt manka s-sodda tagħna kissirta ma rridtix iżjed. Għax kien qed fakkarni ħafna biki u niftakar ħafna affarijiet allura tajjarta biex jiena niftakar biha biex nara ritratti biex is-sodda li kellna tagħna qed tifhem. Għax dik tfakkrek ħafna hu. Pawlu jgħaddi messaġġ għal min Romol biex jagħmlu ħilithom li jimxu l-qudiem iżda jgħid li dak li jżommu fil-paċi u l-fatt li kien hemm ma martu sal-aħħar. Min jorma l-pali il-dik tibqa' għaddejja. Jagħmlu ħilithom sabiħa li ħafna minnhom qabel ma jormlu ikunu jgħinu l-mara u jagħmlu l-affarijiet jisajru faċendi u hekk għax jiena bli kont ngħin il-mara illum il-ġurnata nagħmel kollox waħdi, naħsel l-art, naħsel ħwejġ u kollox, it-tfal dejjem joffruli biex jiġu, ġieli ġew ma ngħidilhom tiġux għax kapaċi nagħmel waħdi. Ġifieri dak li tallimt nagħmel mal-mara meta kienet ħajja, illum il-ġurnata nagħmlu waħdi u m'għandi bżonn ħadd. Kien iridu jiġu kemm iridu u ma mhix nablughom, jiġu b'rispett għax jirrispettawni, tifhem, imma kapaċi nsajjer waħdi nagħmel waħdi ngħin in-nies u l-mars u kiefer imma s-soffi wara titilfu. Ħabib qrib ħafna u li ilu jafu snin huwa l-kantant magħruf Joe George illi nserta wkoll jiġi minnu. Noqogħdu biċin xulxin u imur l-istess ħanut fejn immur nixtri l-groceries jien. Barra minn hekk jiġi kultant għandi radio tal-komunità tar-Rabat, allura jiġi hemmhekk u noqogħdu nitku naqra flimkien nagħmlu xi naqra intervista. U kull sena ikonna aħna wirja għal Christmas biex niġbru ġabra għal Dar tal-Providenza u Pawlu jiġi jagħmel wirja hemmhekk u jiġbor ħafna nies bis-saħħa tiegħu. Allura jiena Pawlu ħafna nies iħobbuh. Iħobbuh fis-sens li mhux għas-saħħa li jagħmel għal wirjiet tagħha, imma għandu ħafna karizma jekk ikollok bżonn għajnuna tiegħu ssibu minn ta' quddiem biex jgħinek u dawn l-affarijiet. Jiġifieri Pawlu għandu barra li għandu ħafna saħħa.
għandu qalbu tajba wkoll. Joe George jiftakar id-daqqa ta' ħarta li qala Pawlu meta tilef lil martu Emma, imma jammiraħ għax baqa jissielet magħha sal-aħħar. Dak iż-żminijiet kien żminijiet koroħ għalih, da mhux għalih biss, dan meta jkun imut xi għażiż tiegħek u veru inti tħossha ħafna. Jiena meta mietu missieri u għammi pereżempju għax mietu close, għamilt sentejn biex nagħmel recovery ħanejtek, kienu żminijiet koroħ għalih miskin. Infatti anke tatu għamel tagħha biex tgur tibqa' miegħu hemm. Kif jgħidu wara l-maltemp jiġi l-bnazzi u wara li għadda minn snin ma jrid jaf b'xejn, Pawlu ddeċieda li jibda jgħid lin-nies fil-bżonn għan-nom ta' martu Emma. L-ewwel 3 snin tlaqt mit-training u tlaqt kollox. Imbagħad jiena realizzajt li l-hospice tawni ħafna affarijiet li tawni wheelchairs bid-dawl, tawni sodot li kont inkun l-isptar u ngħidilhom tal-hospice kemm kienet komda imma fuq dak is-saqqu. Hi, alright, ta' ma wara xejn, ħanġiblek wieħed. Nidher m'hemmx għalfejn għax għandi. Kif kont nitkellem kienu jtuni kollox. U llum il-ġurnata immu nittallab u nagħmel għax tant tawni lili jinqas kont naf x'inhi kalma hospice. Llum il-ġurnata naf x'inhi u munnejlhom u mun nittallab trade fair jilmu 10 darbiet 5 tijat kull darba niġi għajjen u nittallab u nagħmel. Però d-darba li ħadd pjaċir mhux biex niftaħar li dirna jinawtowni fuq xarabank, għadna l-ħajja tagħna jinawtowni x'nagħmlu, edna kemm nixbru għan-nies li meta mmur nixbor 3 ijiem wara mort ħaġdid u kull darba nidħol f'ħanut, int mhix mister kulli kont ma tawni iva u ituni. U l-bot timlejtu flok dort id-dawra kollha hekk, dort hekk inġammem lill-bot. Għax saru jafu min jien. Min barra li huwa raġel li ħab ħafna lil martu, Pawlu llum għandu għoża kbira biż-żewġ uliedu Stephen li huwa gynecologist u żewġ tibniet Patricia u Fiona u 4 neputijiet. Immur għand it-tfal, issa tfal għandhom Stephen il-gynecologist għandu tifel ta' sena u 8 xhur, it-tifel għandha sena ta' sena u 7 xhur xahar bejnietom. Daqqa muċajt kara li jom, uħodkom ma tiflaħx umurdejom, nispera najdlek li najji li l-om fuq rajja juma. Għax nibda nikkommedja u namel li nispiċċa xin inti jom il-bot li jkunu ġaqdi li xorbu ħordi. Min dan li għattif, għajt għattifek u nittrenja u għamet kuraċ iżjed, nittrenja iżjed. Ġili fil-fatwan kan kuqt tittallab, naqbat il-mobile, nġi prioritat temma, nejdilem maħi, titlob għalija, għax huma kolħattak mela forsi nġbor. U nħossa li isni qed nitlob lila għadbatija li batiet. Nħossa tieni. Pawlu jgħid li l-akbar ferħ tiegħu meta bix-shows li jtella ma' Tony Farrugia jiġbru ħafna għal minu fil-bżonn. Bl-aktar waħda li ferħitu kienet dik ma' Bjorn Formosa għall-ALS. L-aktar li ħadd pjaċir meta ma' minna ta' Bjorn jiena u Tony u xbarna 10,000 dik il-ġurnata, per 10,000 jiena u Tony. Kien hemm l-annimali, kien hemm l-ikel, kien hemm il-karozzi kollha f'salt. U dakinhar bdejt nibki għax kien hemm Bjorn u billi kont mistieden għal dak li jagħmlu parti ta' parti, jiena ma qatx humanitariet qatt lura, ma morx niddefess. Bjorn għamil li hekk, għalli jgħilaw, għalli x'inkissrek. Moħdej, nżel tal-kuftejja, qed lu Bjorn. Kieku tarfa jdejk u tini daqqa ta' pon, sal-melliħa mu bil-mixi, għalli jgħala. Qetlu għax nanduna li saħtek ġiġit l-ura. Dak il-ħin bikkini. Għamil li jek għalli ħati korretat maħna u dik il-kelma li xintik daqqa. Ħassejta ġa qalbi, kiku jtili ħassa, lejt l ġaf saħħa saħħu, għax u miskin. Pero għandu koraċ, saħta zejja l-u għandu koraċ wissa. Persuna li jħobb ħafna lil Pawlu u li jkun ta' spiss miegħu fl-attivitajiet li jtella għal-karità huwa Martin De Guara. Pawlu jisni l-nofu dal-aħħar sentejn hekk li ġejt close miegħu jien, għax kien ili nofu l-Pawlu, kent dejjem niġru wara x-shows tiegħu hekk imma dal-aħħar sentejn. Jisni tħall ġa fih għax daħħalni parti minnu, ngħinu fix-shows u hekk lilu u l-Tony. U m'għandix ngħid kontra jien kontra Pawlu għax Roġel sawa furdiri, roġel tajjeb. Pawlu kent nammeroħ dejjem, Pawlu jħeb jagħmel ħafna qogħtijiet ta' karità, għax dik li żjed li tiġbidni jien, mhux li jiġbidni Pawlu biss li qed tgħin għal ħaddieħor, qed tagħmel shows biex jinġabru fondi għal ħaddieħor u hekk, furdir l-isbaħ ħaġa li issa tagħmel fil-ħajja. L-ewwel ħaġa jħebbu kulħadd, għax roġel kif qed ngħidlek, roġel tal-affarijiet tiegħu, roġel li jagħmel ix-shows mhux għalih biex jinġabru fondi, daqqa għal ħoġa, daqqa l-oħra, Allura oġġett li
sabiħ, allura l-Pawlu jammaraħ kolħat. Għal-ma nammaraħ jilla, u l-wieħed niġru wara. Minkejja l-isfidi u żminijiet ta' dlam minħabba martu, Pawlu ma tilifx id-bessima. U ma' Joe George skoprejna li Pawlu jaf ukoll janni biex iferraħ lil ta' madwaru. Għax liħudni ħallini kol, jina rasi bdejt inħok, għax għattil dimmu xebbaħħa, qalbi ħassejt li gbar xokku insomma, morna fħanut, u li dam kollox kien komplut. L-ewwel ma bdiet bit-tumpani, imbat ir-ravju l-ordnat, stek bil-bajt patata u laħam, pastizzi u qassatatu imbat qalet, tixrob trid, u ħadet żewġ li xkien imbit. U min-naħa tiegħu Joe George jiddedika lil Pawlu din l-anja. Mandi xingerger eċt ħajja blankwit, fl-modi naħseb fil-ħemda fiskit, fejnu il-ħon futur, iż-żmien jamlek matur. Illum jimpensjonant, fil-but bil-karta anzjan u bil-kitterra spismedi bil-kant inkanta rock and roll biftit kolesterol. Fl-ħarnet, Pawl, kuraċ il-dawk in-nies illi forsi jaqtaw qalbhom mix-xejn jew kella bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli, inti għaddejt minn żmien diffiċli però bqajt għaddej. Kuraġġ minn naħa tiegħek, messaġġ minn naħa tiegħek, Pawlu. Ma tix toqgħod taħseb fuq li għandek, tipprova fejn tista' tgħin ruħek, jekk ma tistax ma tistax, imma ħafna min ikunu pereżempju morda jintelqu għal kollox, jaqtaw qalbhom. Jibdew jitfgħu lilhom infushom li huma morda u m'hemmx ċans. Jiena ngħid, meta kont maritu hekk, fejn stajt tgħin ruħi, stajt irranġajt xi affarijiet u stajt ma rranġajtx, imma ħafna jintelqu u għax jinspiċċajt u jinkif ma kaċertu nies nedem ġili offrejtilhom. Imxu mura nimxu. Jispiċċaw ma jiġux, jispiċċaw ġa bil-qeda, jispiċċaw għajjinin u ma jagħmlu xejn. Ejda ma nistax nimxi, ejda ma tistax nimxi vera. Ejda minti provajt timxi, provajt tagħmel ħiltek biex għalmenu ma tintelaqx għal kollox, għax jien nipprova l-ewwel nagħmel ħilti. Imbagħad jekk qed nagħmel ħilti u jew ma nistax nagħmel mod ieħor, imbagħad ngħid jien nagħmel ħilti, imma ma nistax niġi l-qudiem, imma dik li għax tħoss naqajja jew naqgħu tintelaq toqgħod bil-qiegħda, dik hija toqtol lilek innifsek. Il-kuraġġ huwa parti mill-saħħa. Jekk inti tkun koraġġjuż u tgħid għalhekk jgħidlek l-English words the will there is the way, tipprova l-ħila tiegħek. Jekk inti tara li provajt ħiltek u xorta bqajt moġġuħ u xorta ma tistax tiġi l-qudiem, imbagħad taqa' fuq ħadd ieħor. Tipprova jew terapija jew hekk, imma qatt m'għandek tintelaq. Dak kien Pawlu Grima, illi taqblu miegħi illi għandu karattru verament ħelu, karattru ta' bniedem illi vera jaf iħobb. Għandu qalbu żgħira u għalhekk huwa maħbub ħafna min nies tal-lokalità tar-Rabat. U Mani se jerġa' jkompli b'ħafna stejjer pożittivi ta' nies illi jiżraw il-kuraġġ minkejja l-isfidi illi l-koll ngħaddu minnhom fil-ħajja. Hemm min ikollu sfidi kbar, min ikollu sfidi żgħar. Iżda nammira l-kuraġġ u d-determinazzjoni u għalhekk nixtieq li anke tadduli suġġerimenti permezz tal-paġna ta' Facebook biex jiena nkun qed nisma' wkoll forsi anke xi ideat dwar nies li tafu intom li għandhom stejjer verament ta' kuraġġ li jagħmlu ġid tal-programm tagħna. Għax dwar kollox jiena nixtieq niżra l-ġid it-tama l-pożittività. U Mani jerġa' jkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Nirringrazzja minn qalbi lil kru ta' Umani li mingħajru ma nistax nagħmlu dal-programm, lil kamera kru, lil Marlon Grima u lil Jan Mifsud. Grazzi lid-direttur ta' dal-programm Lizio Farrugia, kif ukoll għal dawk li jieħdu ħsieb l-irtok tiegħi Marlin Vassallo u Gordon Sultana u grazzi lil din Ġera Hair Salons. U Mani jerġa' jkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla b'aktar pożittività. Grazzi, nsellmilkom.